Is-Segretarju Parlamentari Kita Tsopparditanti għażel li jaħrab mid-domandi ta' dan l-istazzjon għal darbtejn tlieta. Dan meta ġie mistoqsi dwar il-kumment li għadda l-forċina ta' Joseph Muscat Manuel Kuxkiri. Net News staqsa lis-Segretarju Parlamentari Laburista jekk jaqbilx ma' Kuxkiri. Iżda Tsopparditanti għażel li ma jwieġibx fost diversi attakki partiġjani fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista. Xi tgħid dwar dak li qal Manuel Kuxkiri? Qal li hemm negozjanti qed jaħdmu biex ma jirritorna Joseph Muscat. Ħanajdlek aħna Partit Laburista partit wieħed. Il-ġimgħa li għaddiet Manuel Kuxkiri qal li hemm ħafna negozjanti li hu jaf min huma u li qed jaħdmu sabiex l-eks mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat ma jikkontestax għall-MPs. Fatt li qed ikabbar il-qasma bejn il-klikka ta' Muscat u dik ta' Roberta Bela. Numru ta' negozjanti li għandi isimhom u kuljomhom naf min huma dawn negozjanti qed jippruvaw jindaħlu fejn ma jesaħħhomx. Qed jippruvaw jagħmlu it-tentattivi tagħhom biex dak li tixtiequ intom u nixtieq jien għal Ġunju li ġej dan ma jsirx billi jindaħlu fejn ma jesaħħhomx fl-affarijiet interni tal-Partit Laburista u jagħmlu pressjoni sabiex jikkonvinċu lil xi ħadd u intom qed tifhmuni jikkonvinċu lil xi ħadd biex jagħmel pass lura u ma joħroġ għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Kummenti lis-Segretarju Parlamentari fl-ebda ħin ma kkundanna għalkemm stqar li l-partit huwa maqut. Imbagħad mistoqsi mill-ġdid jekk hu jaqbilx ma' dawn il-kummenti ta' Manuel Kuxkiri għat-Tsopparditanti reġa' ħarab lill-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon. Qed jiġġieldu ħafna nkwiet intern, eċċetera. Manuel Kuxkiri veri u le. Il-qasma fil-Labor tanti evidenti li anka Roberta Bela ħass li kellu jappella għall-laqda. Fl-għaqda hemm is-saħħa! Fl-għaqda hemm is-saħħa! Is-sitwazzjoni tant gravat li nies fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista qed jgħidu li din saret gwerra fil-miftuħ bejn ta' Bela u ta' Muscat. B'dawn tal-aħħar allegatament jikxfu l-istorja ta' transazzjonijiet suspettużi fil-kontijiet bankarji tal-familja Bela, b'mod partikolari dawk li għandhom fil-Bank of Valletta. Xi ħaġa li xejn ma niżlet tajjeb ma' Roberta Bela. Min kixef ukoll li dawn it-transazzjonijiet kapaċi jitilgħu għal €1,000,000 fil-waqt li kixfu wkoll kif Bela akkwista 3 proprjetajiet u jott mingħajr ma ħa self mill-bank.